li l-vaccin tal-Covid-19 mus-sikun obligatorju l-appell ti u biex il-poplu jitlaqam. Għal-dan il-Prim-Ministru Roberta Bela meta kienet għati rispondi għal-mistoxiet ta' nis online waqt sessjoni blisem ta' Ask Robert. Spiega kif dan il-Gvern ħaddem biex pajizna jkun ma l-ewel pajizi il jirċivi l-ewel kunsinja ta' dan il-vaccin fil-bidu ta' jannar. Tibda program intensiv ta' til-im. Nibdew bil-frontliners, se sejkonna pian koordinat ta' kif serin laqmu, ħdimna bila għal-ħafna illi u li jkonna bizzejet dozi għal-popolazzjoni kolla, iġviri l-popolazzjoni kolla ta' għana, sejkolla bizzejet dozi, sejkonna attualment izjet mill-li bizzejet dozi għal-popolazzjoni kolla. Mistoqsi dwar id deċiżjoni illi it-tihdet biex kazini u barijiet jibqaw maluq għal-Prem-Ministru għal kif u jifem it-ħassib ta' s-sidin ta' dawn il-ħwienet izda, fiem kif id-deċizjoni it fl-ħjar interes tal-poplu. Għal kif kif ninsabu pass il-bot illi jasal il vaċċin ma keneċ tkun deċiżjoni aqlija l senwiet huwa sapport tal-gvern l-bars l-kazini, se jib emmek, se jib emmek fil-weight supplement fil-massimu tijaw, se jib emmek u kolmet issa serin il-vouchers illi il-bars kazini se jkun jistaw jibbenefikaw mill iskema ġdida ta' vouchers. Dwar il-turizmu u l l-Prem-Ministru spiega kif il-vaċċin se servit importanza kbira s-sanaddiħla biex timbidel il-situazzjoni. Għal kif ħarres bottimizmu għas-sana d għek kif jemmen illi kif bosta pajizi jitlaqmu, l-ewel xsib f l poplu u li jmur vaganza ma' familtu. Dwar la tendenza fl-skajja li għandix tkun obligatorja, dr. Abelaq għal il-gvern femet ħassib ta' bosta ġenituri u għalek daħħal il-flessibilta' izda jemmen b-sħiħ dwar il-talim fil-klassi. Il-Prim-Ministru semmal hidma tal-gvern fil-ħarsin tal-ambjentu tenna l-importanza ta' kull-wihet u wahda minna biex nżommu l-ambjent nadif. Semma kif dan il-gvern ħadem biex jala diversi ftemiet settorjali viħ dan il-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati il tal messu, tal ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili. Bil-pass li missu, li jisiru diskussjonijiet ta' tal-membri fil faċilità korrettiva korretiva ta' kordin. Dwar għawdex il-Prim Ministru semma kif dan il-Gvern se taħares iħares lejn -in investiment importanti fl-ekonomija digitali li se tagħti spinta lill-għawdex fostom fiber optic cable. Mistoqsi war se jkun qed jagħmel il-Gvern biex isaħħaħ l-identità tal-Maltin b'referenza għal mewt tal-Mibki Oliver Friġieri l-Prim Ministru ħabbar li l-istat se jkun qed jagħmel mafkar. Wara l-funeral irriflettejt ftit n nnifsi u għatim marriċ li Oliver Friġieri jmut. U biex il-memorja tal Oliver Friġieri ma tmut qatt nemmen li għandu jkonna mafkar għalih. U ftit tal-ħin wara l-funeral ta' direzzjoni l-Heritage Malta sabiex toħroġ RFB sabiex jiġi identifikat sit u jkonna u, u koll dan l-RFP fej jitresku proposti għal mafkar l-istat se jkun jiet mafkar mafkar l-Oliver Frigiri. Dwar is-sem ta' Zazah il-Prim Ministru għalli dan il-Gvern għed ħares biex ikollu it l-aktar kabinet Zazuh ta' pajizna.